Il-lejla l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jagħti tweġiba tiegħu għall-baġit li ppreżenta l-Gvern nhar it-Tnejn li għadda. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat mistenni jispjega li il-baġit tas-sena 2012 jipprova jagħti l-problemi l-kbar li għandu l-Gvern b'soluzzjonijiet żgħar. Fost l-oħrajn għaliex il-baġit ma ndirizzax il-kontijiet tad-dawl u ilma, l-għoli tal-ħajja, il-qasam tas-saħħa u l-negozji. Il-lejla Joseph Muscat mistenni mhux biss iwassal il-kritika tiegħu iżda wkoll il-proposti tal-Partit Laburista għal pajjiż li jixraq lil uliedna. Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni mistenni jibda fis-6:30 tal-lejla. Kemm id-diskors kif ukoll il-konferenza tal-aħbarijiet ser jixxandru live fuq One flimkien ma' aħbarijiet estensivi u programm ta' diskussjoni. Tard wara nofsinhar għall-ħabta tal-5:30 il-General Workers Union ser tlaqqa l-ħaddiema tal-Air Malta biex ikun diskuss il-futur tal-impjieg tagħhom fil-linja nazzjonali tal-ajru. Id-diskussjoni se ssir fi sfond ta' dikjarazzjoni minn Lorenz Gonzi li jekk l-Air Malta ma jitilqux 600 ħaddiem u bħala Prim Ministru mhux ser jerfa' r-responsabbilta meta l-kumpannija tidħol ġo ħajt. Aktar tard illum mistennija din il-laqgħa importanti bejn il-Union u l-ħaddiema tal-Air Malta biex ikunu diskuss tal-iskemi li qed jipproponi l-Gvern biex l-impjegat jirtiraw kmieni. Lorenz Gonzi jgħid li jekk is-600 ħaddiem mhux ser jaċċettaw li jitilqu mill-Air Malta u bħala Prim Ministru mhux ser jerfa' responsabbilità ta' dak li jista' jiġri. Jitlaq għal 7 il-bilanċ tal-mejta wara li l-ġimgħa li għaddiet nirinħakmu d-dar tal-anzjani fi Quaker Hill, Sydney l-Awstralja. Kien is-sit elettroniku maltastar.com illi kmieni dalgħodu żvela kif is-7 vittma ta' din it-traċedja b'xorti ħażina huwa anzjan Malti Awstraljan. L-anzjan Malti Awstraljan huwa Cesare Gallia ta' 82 sena. Bejn il-ħadd u tnejn huwa telef il-battalja biex sar is-7 vittma tan-nirien illi ħakmu d-dar tal-anzjani fi Quaker Hill, Sydney il-ġimgħa li għaddiet. Il-Konsulat Malti fl-Awstralja minnu fih għamel kuntatt mal-familjari tal-vittma. Il-vjolenza fl-Eġittu daħlet fit-tielet jum tagħha bil-forzi tas-sigurtà li fl-aħħar sigħat komplew bit-tentattivi li jnatfu Pjazza Taħrir mid-demonstranti. Sa dan it-tant konferma li l-bilanċ tal-mejta minħabba l-protesti tela minn 11 għal 20 persuna mejta. Dimostranti qed jibżgħu li l-Kunsill Suprem immexxi mill-Armata qed jipprova jżomm kontroll fidejh tal-pajjiż. Bid-dimostranti jakkużaw it-tmexxija preżenti li injurat it-tranzizzjoni għad-demokrazija fil-pajjiż wara madwar 30 sena ta' ħakma taħt l-eks mexxej Hosni Mubarak. U fl-aħħar net rebħa għal konservattivi fl-elezzjonijiet fit-tmiem il-ġimgħa fi Spanja. Il-Partit Popolari kiseb rebħa mistennija fl-elezzjonijiet kundizzjonati mill-kriżi finanzjarja li laqtet lil pajjiż. Il-Partit Soċjalista fi Spanja ilu jgverna mis-sena 2004 ammetta t-telfa. Mariano Rajoy mistenni jkun is-suċċessur ta' José Luis Zapatero bħala Prim Ministru ġdid Spanjol. Bħala priorità se qiegħed it-tnaqqis tad-dejn li għandha Spanja waqt li jipprova jtejjeb ir-rata għolja ta' qatt li għandu l-pajjiż. Ma naqsux matul il-lejl ċelebrazzjonijiet kbar fil-pjazzett prinċipali tal-kapitali Madrid. Għal kumplament tal-jum ta' tnejn it-temp se jkompli biċċa kbira msaħħab biex jitaf xinħawi fil-għaxija u bil-possibilità tar-rat aktar tard. Viżibilità tajba, riħ ftit qawwi mixlok li jsir qawwi lokalment qawwi għal qawwi ħafna f'xi waqtiet. Baħar moderati li jsir qawwi imbagħad ftit li xejn. Temperaturi l-ogħla 20 grad, l-inqas 16, tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi UV ta' 3.